it-23 ta' Settembru, tifkira obbligatorja ta' San Piju minn Pietrelcina Presbiteru. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 9, versi minn 1 sa 6. F'dak iż-żmien, Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart u bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu l-morda. U qalilhom: tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus. U lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqawkomx, oħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha minn ma riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru rirħula ixandru l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti taf u tesperjenza il-qawwa tal-Evanġelu f'ħajtek? Ġesu bat lid-dixxipli tiegħu biex ikomplu il-ħidma li hu ried iwettaq biex ixandru il-kelma ta' Alla u jwasslu il-qawwa tiegħu li tfejjaq lil kull minhu imdejjaq, lil kull minhu bla tama u jonqsu l-kuraġġ minħabba kull xorta ta' tbatija li l-bniedem jgħaddi minnha. Fl-għażla ta' 12 il-Apostlu nilmħu karatteristika tipika tal-ħidma ta' Alla. Ġesu għażel nies ordinarji. Ma kinux professjonalisti, lanqas kellhom xi rikkezzi jew xi pożizzjoni importanti. Għażilhom minn qalb in-nies komuni li kienu jgħixu ħajja ordinarja. Ma kellhom xi edukazzjoni speċjali u ma kellhom l-ebda vantaġġi soċjali. Ġesu ried nies ordinarji li setgħu jilqgħu s-sejħa tiegħu u jwettquha straordinarjament tajjeb. Huwa għażel lil dawn l-irġiel mhux għal dak li kienu, imma għal dak li kienu jistgħu jsiru taħt id-direzzjoni u l-qawwa tiegħu. Meta l-mulej isejħilna biex inservuh, m'għandniex naħsbu li m'għandna xejn x'noffru. Il-mulej jilqa' dak li nies ordinarji bħalna nistgħu noffrulu u jużah għat-tkabbir tas-saltna tiegħu. Inti temmen li l-mulej irid jaħdem permezz tiegħek u fik għall-glorja tiegħu? Mulej, inti għażiltni biex inkun dixxiplu tiegħek. Ħu u ilqa' dak kollu li għandi x'noffrilek, żgħir kemm hu żgħir, għall-glorja ta' ismek. Amen.